Il-bjar dari kienu sors ta' ħażna lill-importanti għall-kull residenza. Illum għadu neċessarju li jkollok kbir ġoddar tiegħek jew inkella huwa importanti li jkun nabil jew xi tip ta' ħażna għall-ilma fid-djar tagħna. Mingħajr ilma ma ngħaddux, għalhekk huwa importanti li kull min għandu bir fid-dar tiegħu jibżalih jagħmel il-manutenzjoni tiegħu u jsommu nadif biex ikun jista' jutilizzah kif għandu jkun. Xi skema hemm għalhekk forsi jixtieq jirrestawra l-bir tiegħu? Iva, ir-regolatur meta rad l-importanza tal-ilma ħaseb biex jagħti joħroġ skema rigward il-manutenzjoni tal-bjar. Din tikkonsisti f'50% jew 50% tal-ispiża imma b'massimu ta' 1000 euro li din tinkludi it-tindif tal-bir, il-manutenzjoni tiegħu fis-sens li inti tagħmel il-batmara il-waterproofing, li inti jekk fil-każ li tagħmel second class water system, jiġifieri tagħmel il-pajpijiet, il-pompa u t-tank biex inti tkun tista' ttella l-ilma minnu minn arbatija, dak kollha jiġu inklużi f'din il-grant. Kif ukoll 100 euro għas-servizz tal-perit. Ta' min jgħid illi meta tiġi biex tapplika fil-website tagħna Domestic Cistern, inti rid ikollok diġà f'idejk. Stima ta' dan ix-xogħol u l-affarijiet li inti għandek bżonn tagħmel għall-manutenzjoni tal-bir. Minn hemmhekk inti tapplika online partej fejn inti tkun qiegħda irid ikollok l-ID card kif ukoll u l-kont tad-dawlu l-ilma li jkunu qegħdin bl-indirizz fuq isem l-applikant u dawn ikunu jaqblu preċiżament bejniethom. Minn hemmhekk inti jekk ukoll ħadd daħal email address fl-applikazzjoni, kif inti tissottometti l-applikazzjoni tiegħek ħadd irċievi fil-mailbox tiegħek l-acknowledgement li aħna rċivejna l-applikazzjoni. Minn hemmhekk jibda l-proċess għandna, anzi, minn hemmhekk inti ħadd tipprintja l-applikazzjoni, tiffirma u tibgħatilna jew posta reġistrata jew iġiba anti personali. Minn hemmhekk jibda l-proċess tal-applikazzjoni tiegħek. Jekk aħna ma jkollniex oġġezzjoni fil-due diligence, aħna ħanibatulek ittra fejn inkunu qegħdin ninfurmawk bl-approvazzjoni tagħna, l-ammont ta' flus li aħna nkunu qegħdin nagħtuk meta inti tispiċċa x-xogħol fuq il-bir, kif ukoll intuk data li tkun id-deadline meta inti tkun trid tlesti x-xogħol, timla l-Part B application u tibgħatha lilna flimkien mad-dokumenti neċessarji. Għal iktar informazzjoni nħeġġiġkom biex intom taqraw il-linji gwida qabel ma tagħmlu l-applikazzjoni. Meta din tkun reġa' ġiet verifikata minn għandna li kollox huwa tajjeb, aħna nkunu nistgħu nibatulkom il-grant fil-kont bankarju tagħkom. Importanti li ma jinxtarax apparati jew jingħataw depositi qabel ma jkollkom l-approvazzjoni tagħna tal-Part A. Meta jkollkom il-Part B, importanti wkoll illi il-pagamenti jsiru permezz ta' ċekk jew bank transfer biex ikunu traċċati.